Is-sinifikat tal-istatistiċi mis-settur turistiku li juraw kemm mar tajjeb pajjiżna huwa ikbar meta mqabbel mar-riżultat li nkisbu f'pajjiżi oħra madwar id-dinja u saħansitra fir-reġjun tagħna. It-tixbieħ tagħmlu l-Organizzazzjoni Dinjija għat-Turiżmu fih dan in-Nazzjonijiet Magħquda l-UNWTO u hawn ir-riżultati ta' Malta jidhru aħjar u iktar sinifikanti. Għalkemm fl-aħħar jiem ħarġu riżultati ta' wissu għal pajjiżna, l-UNWTO aġġornat it-tarif tagħha l-ewwel nofs tas-sena sa' Ġunju. F'dan il-perjodu żieda li rat Malta fuq is-sena ta' qabel kienet ta' 9.7%, dan meta żieda fil-Mediterran kienet biss ta' 1.6%, fl-Unjoni Ewropea 4.9% u madwar id-dinja 4%. Jekk wieħed janalizza biss Ġunju jsib li f'dak ix-xahar it-turiżmu fil-Mediterran naqas b'1.3%, iżda f'pajjiżna kien hemm żieda ta' 5.8%, ikbar ukoll miż-żieda fl-Unjoni Ewropea ta' 3.5%. Il-barometru tat-turiżmu madwar id-dinja juri li fl-ewwel 6 xhur tas-sena kien hemm 561 miljun turist internazzjonali li hu 21 miljun iktar mill-istess perjodu fis-sena 2015.